L-attur veteran John Suda teħditlu l-warrant ta' għallim wara li f'Ottubru li għadda instab ħati ta' abbuż sesswali fuq studenta ta' 22 sena. Huwa kien ingħata sentenza sospiża ta' ħabs wara li l-qorti pruvat li Suda uża l-iskuża ta' lezzjoni tar-rextar biex il-vittma tagħmel dak li jgħidilha hu. F'Ottubru li għadda ngħat fil-qorti li Suda stieden lill-vittma għal taħriġ fit-teatru wara li ntażlet biex tieħu sehem f'teledram lokali. Malli waslet Suda allegatament ordna li l-attriċi tinżaħ ħwejjiġha u tibda tirrexta. Wara raftilha ċaruta majnejha u ordna li timxi madwar il-kamra qarwina. Dan kollu bl-iskuża li l-karattru li hi kienet se tinterpreta kien wieħed avventurus sesswalment. Allegatament Suda neżaħ ħwejġu u qal lill-vittma biex tpoġġi fuqu u tirrexta li qed tipprova tqajmu mill-mewt. Hawnhekk Suda beda jmissa b'mod mhux xieraq. Jiem wara dan, Suda bat messaġġ lill-vittma fejn qalilha li marret tajjeb fis-sessjoni ta' taħriġ. Il-qorti qalet li kien evidenti li tfajla ma rriditx tkun imħarġa b'dan il-mod u li dan l-hekk imsejjaħ metodu kellu intenzjonijiet ħżiena. Qalet ukoll li kieku veru Suda kellu l-intenzjoni li jħarreġ li tfajla kien jafża minn qabel u jagħtiha ċans tagħmel ir-riċerka tagħha dwar dan il-metodu. L-attur kien ingħata sentenza ta' sena ħabs sospiża għal sentejn bil-qorti tordna li tinħareġ ordni ta' protezzjoni favur il-vittma. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.